Jinghaqdu flimkien il-kumpaniji tal-inbid Marsovin u Master Group. Din l-amalgamazzjoni qed isseħħ 4 ġenerazzjonijiet wara li twaqfu ż-żewġ kumpaniji bilan li joħolqu forza akbar u aktar effettiva fis-suq. L-an tal-kumpanija Kassar Kamilleri huwa li tinvesti fil-produzzjoni tal-inbid Malti biex tinkoraġġixxi stabilità fis-suq tal-inbid lokali u tkabbir fis-suq importat tal-inbid. 60% tas-suq tal-inbid f'pajjiżna huwa prodott tagħhom. Preżenti għaċ-ċerimonja li rat li ż-żewġ kumpaniji tal-inbid jinghaqdu kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat li stqar li ftitu mal-mumenti li permezz tagħhom żewġ protagonisti fl-agroindustrija ħadu pass hekk importanti li jinghaqdu flimkien. Joseph Muscat kompla jgħid li investiment bħal dan huwa wieħed li se jkun qed jgħin il-kultura ta' pajjiżna. Ix-xewqa ta' Marsovin u Kamilleri Wines li issa jagħmlu parti minn Kassar Kamilleri hija li l-Gvern ikompli jsaħħaħ il-liġijiet fuq il-kontroll tal-inbejjed lokali. Kassar Kamilleri ser tinvesti €1.5 miljun li se jkunu użati biex il-faċilitajiet tal-kumpanija f'raħal ġdid ikunu immodernizzati.